Id-dilettanti tal-festa ta' San Gejtanu fil-Ħamrun iċċelebraw dan il-jum tant mistenni b'mod differenti. Kif fit-toroq Ħamruniżi spikkaw il-kwiet u l-ġabra meta s-soltu u f'dan il-jum jimtlew bi briju u atmosfera mill-isbaħ. Iżda minkejja dan il-Ħamruniżi xorta ħasbu biex iżommu l-ispirtu ta' din il-festa ħaj, anke din is-sena. U għalhekk biqbil bejn iż-żewġ banet parti mill-flus li kieku ntużaw għall-festa se jingħataw f'donazzjoni lid-Dar Tal-Providenza. Il-President tal-Għaqda mużikali San Gejtanu Nigel Vella iddeskriva d-differenza li ħassu l-membri bejn it-tfakkira tal-festa din is-sena u ċ-ċelebrazzjonijiet li l-Ħamruniżi huma mdorrijin bihom. U kieku bħalissa d-dejn żgur daqqa nimbuttaw xi ħaġa biex nagħtu drinks il-bandisti minħabba sħana, daqqa ħabba n-nies u r-rassa, imma ma kellux ikun. Aħna nħarsu l-qudiem is-saka lejli tas-sena d-dieħla biex niċċelebraw doppjament nippruvaw. Dan kien sentiment li qasmitu magħna wkoll Ruth Portelli, membru ieħor tal-għaqda. Lek jiena għalija il-ġurnata tal-festa hija importanti daqs kemm hija importanti għalija l-familja. X'aħna hawnhekk qed ngħixu bħala familja, allura meta tasallek ġimgħa bħal di. Tkun ilek għaddej dejjem qed taħdem għaliha u tispiċċa dat tal-imod hija dispjaċir u qafsa ta' qalb. Tanja Aġuż Borċ, l-assistent segretarju tal-għaqda, spjegat ukoll li l-għaqda xorta ħasbet biex anke persuni barra l-lokalità igawdu l-ispirtu ta' San Gejtanu, grazzi għal programm li tħejja apposta għal midja soċjali. Allora, nis il-spiċċat il-programm dit tagħmlu in-nadija mill-nadija niftakru f'di. U skoprejna wkoll li iltaqgħu familji permezz tal-live tagħna xi ħadd itella kumment jgħidlu hawn kuġin kemm jieni ma narak, pereżempju, kellna wkoll messaġġi mill-Kanada, mill-Awstralja, mill-UK, jiġifieri rnexxielna nġibu dawn in-nies għall-festa tagħna.